Hemm bżonn strateġija ġdida fid-daw tal-pandemija li bidlet it-tagħlim kif konna nafuh qabel, għaliex il-budget 2021 bl-ebda mod ma ndirizza l-bżonnijiet tal-istudenti u r-riżorsi edukattivi meħtieġa. Hekk sqar il-President tal-KSU Matthew Xwieref flaqa li kellu mal-kelliem tal-Partit Nazzjonista għaż-żgħażagħ Robert Kutajjar u membri tal-MZPN u Team Start. Matthew Xwieref qal li hemm bżonn pjan għall-edukazzjoni online billi jkun hemm investiment għal tagħmir li mhux biss se jkun qed jgħin lill-istudenti waqt il-COVID, iżda wkoll sistema li kapaċi tibqa' tintuża fil-futur. U qal li madwar 60% tal-istudenti universitarji hum jissodisfatti ta' kif l-edukazzjoni online qed ġi applikata minħabba nuqqas ta' rizorsi. Minħat jew il-wieb tal-Partit Nazzjonista Robert Kutajjar qal li kien hemm ħafna punti li sfortunatament ma ġewx ikkonsidrati mill-Gvern. Il-kwistjoni marbuta mal-online learning, is-saħħa mentali u l-bżonn li jkunu kkonsidrati karreġjati għar-roti lejn l-Università ta' Malta biex jonqos ir-riskju għaċ-ċiklisti. Il-President tal-MZPN Joseph Grech flimkien ma' Gabriel Mikallef rikonoxxew il-problema ta' nuqqas ta' attenzjoni għal edukazzjoni online fil-waqt li semmew l-importanza li jibda jsir ħlas tas-sijat li jsiru matul it-taħriġ fid-dinja tax-xogħol. Il-President ta' Team Star Thomas De Martino mingħand tiegħu qal li l-limitu ta' 20 sija xogħol fil-ġimgħa qed tkun ta' problema għan-numru ta' studenti li mhux ilaħħu b'mod finanzjarju. Bekk huma talbu biex il-Gvern jagħti s-sapport totali lill-istudenti f'kull qasam.